Folla entużjasta nġabret fil-Birgu biex issegwi ċerimonja uffiċjali ta' jum il-Ħelsien. Jum b'sinifikat enormi, speċjalment għal dawk li jiftakru żminijiet oħra. Mara ta' 81 sena li sena wara sena qatt ma titlef it-tqegħid ta' fjuri quddiem il-monument tal-Ħelsien tirrakkonta dak li tiftakar minn 35 sena ilu. Kienet xita qalila l-ewwel darba, elufi ta' nies li kienu u tbiddel kollox, għax konna miżerabbli bla pensjon, konna mintu familna l-ewwel mamel mintu f'8 liri fix-xahar. Kenna pensjoni. Tajt li missiera kien jaħdem bid-dajsa u biex jgħajjex lil familtu kien jixtri l-blalen tal-lob bit-tama li jbieħhom. Tajt kif missiera kien iwassal lis-soldati biex imbagħad jimbuttaw il-baħar. Kien iġib xi kaxxa blalen tgħidlu ommi mela li disenet magħhom bil-blalen. Kien jgħidlu mhix iwassalhom minn hawn sal-belt u bagħad ixuħ il-baħar kien missier. Bata ħafna batejna ħafna. Batejna. Titkellem dwar il-kisbiet ta' snin 70 u kif ħaddiema ta' dry docks kienu jispiċċaw jittalbu fuq l-adba ta' dik li qabel kien il-post tax-xogħol tagħhom. Toħroġ mid-dry docks, toħroġ mill-ġimgħa mid-dry docks u tnejn tmur fejn il-bib tittallab. L-istess raġel li jkun ħadem hemm ġewi. Illum 35 sena wara xi fisser allura li? Ferħoħi. Intant iċ-ċerimonja uffiċjali bdiet bil-wasla tal-banda u l-kontinġent tal-Forzi Armati quddiem il-monument tal-Ħelsien. Hekk kif indaq l-innu tal-Ħelsien, il-President ta' Malta qabel, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil telgħu fuq il-monument. Malli waslu fuq il-quċċata ndaqqet il-fanfarra u sar it-tqegħid tal-bukketti tal-fjuri. Il-kaptan tal-Forzi Armati ta' Malta Zara jispjega l-ordnijiet li kisru s-silenzju u li għalihom irrispondew il-membri tal-Forzi Armati. Huma komand biex is-soldat jagħmel iċ-ċaqliq tal-arma u anke tiegħu. Tibda mill-extended ease, intellgħu is-soldat bl-attention. Minn hemmhekk shoulder arms ġifieri itellgħu l-arma f'idejhom, minn hemmhekk nagħtu l-present arms li jġibu l-arma quddiem sidrhom bidritt għajnejhom. Aktar tard saret ir-regatta tradizzjonali fil-Port il-Kbir, organizzata mill-Kunsill Malti għall-Isports.